Reġa qed Iberraq għall-Air Malta minħabba possibilità ta' strajk ieħor, din id-darba mill-Operations Controllers tal-linja tal-ajru. Dan żvelatu l-gazzetta Times of Malta. L-Operations Controllers li m'għandhomx jaqsmu mal-Air Traffic Controllers huma l-uffiċjali li minn jum għal ieħor jimmaniġġjaw it-titjiriet tal-Air Malta. L-Air Malta kienet fetħet proċeduri fil-qorti biex twaqqaf lil dawn l-uffiċjali milli jistrajkjaw, imma jidher li l-qorti tat deċiżjoni kontra l-Air Malta biex issa l-Operations Controllers mhumiex miżmuma milli jistrajkjaw. Il-kwistjoni tmur lura l-Ottubru tal-2015 meta kienet twaqqfet assoċjazzjoni li tirrappreżenta l dawn l-uffiċjali l-Airline Operations Controllers. Madankollu l-Air Malta ma kienitx irrikonoxxiet lil din l-assoċjazzjoni u għadha sal-lum tirrifjuta li tirrikonoxxiha bħala l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-Operations Controllers. Din is-sitwazzjoni kienet waslet biex l-assoċjazzjoni kienet wissiet li ser tord nazzjonijiet industrijali jekk ma tiġix rikonoxxuta. Bl-Air Malta tirrispondi billi tiftaħ mandat ta' inibizzjoni biex twaqqaf lill-assoċjazzjoni milli tagħmel azzjonijiet industrijali. Imma kif il-qorti ddeċidiet li m'hemmx bażi għal dan il-mandat ta' inibizzjoni, skont The Times, l-assoċjazzjoni issa se tkun qed tiddeċiedi kif għandha tmexxi. Dan hekk kif hemm mhux biss proċeduri dwar din il-kwistjoni quddiem it-Tribunal Industrijali, iżda anki ordni mid-Direttur tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali biex l-assoċjazzjoni tiġi rikonoxxuta mill-Air Malta. Dan il-każ huwa l-aħħar minn sensiela ta' kwistjonijiet li qed jolqtu lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Fil-jiem li għaddew, mijiet ta' passiġġieri intlaqtu minn każijiet ta' tardjar jew ikkanċellar ta' titjiriet.